Fl-aħħar 24 siegħa 63 persuna fihom il-COVID-19 waqt li feġġew 44 każ minn fost 1252 test. Dan ifisser li 98.1% tat-testijiet li saru rriżultaw fin-negattiv, filwaqt li ftit inqas minn 2% biss irriżultaw fil-pożittiv. Fl-aġġornament ta' kull ġimgħa dwar is-sitwazzjoni tal-COVID-19, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci spjegat kif l-odda ta' test li r-riżultat tiegħu joħroġ fi ftit minuti waslet u bħalissa għaddejja evalwazzjoni sabiex tara fejn l-aħjar li tista' tintuża din l-odda. Il-Professur Gauci spjegat li mill-ajruport b'kollox sart minn 106 test, bi 18 minnhom irriżultaw fil-pożittiv. Spjegat kif matul is-sajf kien hemm mart infettiv fosthom dak relatat mal-ikel u li din is-sena dan naqas minħabba li żdiedet l-iġieni. Aħna bħalissa m'għandniex il-COVID biss madwarna, il-mart li ieħor baqa' għaddej. Xi ħaġa li rajna li hija ta' inkoraġġiment li ċertu mart infettiv ieħor naqas. Pereżempju fis-sajf qabel kien ikollna ħafna każijiet ta' foodborne illnesses li permezz tal-iġiene stretta li konna qegħdin ikollna rajna li kellna inqas każijiet ta' foodborne illnesses, ġifieri dak li jittieħed mill-ikel. Qalet kif pajjiżna qed isiru diversi ispezzjonijiet ta' dawk in-nies li nsabu kwarantina. Mill-bidunet bħala overall inspections saru 60,654 u kien hemm 191 citations għal dawk li kienu qegħdin bħala contacts u 40 citation għal dawk li kienu bħala cases jew il-familji tagħhom. Fuq il-maskri minnaħa tal-Environmental Health Officer saru 1,399 inspections u kien hemm 129 citations.